Kont għaddej f'toroq mimlija ħwienet u madwar rajt ħafna tiżjien. Bozozz tal-miliet, siġar tal-miliet, xemat, rigali, nies jixtru rigali, kulħadd għaddej maġġel mingħajr ma jagħti każ tan-nies ta' madwaru. Rajt xi wħud illi kellhom xi listi f'idejhom biex żgur ma jinsew xejn warajhom. F'ġenb ta' triq smajt żewġ nisa jiġġieldu bejniethom għax tal-ħanut kien għad fadallu biss l-aħħar żewġ dundjani u tnejn li huma riedu l-isbaħ wieħed. Waħda tgħid illi hija kienet l-ewwel fil-kju u l-oħra tgħid illi hija rat l-akbar dundjan l-ewwel. Insew dawn illi l-miliet huwa żmien ta' paċi u ferħ. Ittawwalt f'uffiċċju u smajt żewġ ħaddiema jillatikaw bejniethom fuq min kien se joħroġ bil-lif daw iż-żminijiet ta' festi. Wieħed qal illi kien laħaq xtara biljett ta' 100 euro għal parti u ma rridx jitilfu u l-ieħor kien diġà laħaq ibbukja safra qasira għal daw iż-żminijiet. Ħadd minnhom ma rid iċedi, it-tnejn baqgħu iwebsu rashom. Donhom kienu nsew li dan iż-żmien huwa żmien fejn wieħed iċedi u jgħix fisliem ma' dak ta' madwaru. Tgħid ma setgħux jilħqu xi kompromess b'xi mod. Għaddejt minn fejn waħda mid-djar li kellha l-bib imbexxaq, stajt nara ħafna tiżjien sabiħ fl-intrata, bozozz mixawla mal-indana tad-daħla u Christmas tree imżejna sabiħ, smajt ħafna storbju, għajjat biki minn ġewwa. Stajt nisma' li l-wieħed raġel jgħajjat mat-tifla tiegħu u jgħidilha biex ma tivvintax affarijiet ġodda, żgur li ma kienx sejħalliha tmur tagħti ir-rigal li xtrat mill-iskola għan-nanna tagħha. Għalilha li huma lin-nanna ma kinux ikellmuha għax ma rriditx tagħtih dak l-arloġġ li kien tant tal-qalb missieru. Għalilha li jekk in-nanna kienet se tagħtiha rigal bħal snin ta' qabel, kienu se jerġgħu jibgħatuh lura u minflok jixtrilha rigali ieħor. It-tifla komplit tibki u tolfoq, ma setax tifhem x'kienet għamlet ħażin. Wara kollox, rigal huwa xi ħaġa sabiħa. Dak il-missier donnu nessa li żmien il-miliet huwa wkoll żmien ta' maħfra, żmien fejn insew dak li nkunu għaddejna minnu u nerġgħu nibdew mill-ġdid. Dan hu l-miliet li aħna qed ngħixu, din hija l-paċi li ħabbru l-anġli 2000 sena ilu meta fl-għelieqi ta' Betlem kantaw b'ferħ kbir, glorja lill-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Isma' lill-profeta Eżajja jħabbar, il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw kbir, in-nies li joqogħdu f'art id-dlam daw li dda fuqhom. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem prinċep ta' Slim, kbira tkun setatu u Slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu u jwettaqha u jsaħħaħha bil-ħaqq u sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan.